Ma nafx, kif xbajt nisma dwar l-elezzjoni, m'għandi l-ebda indikazzjoni jekk nastjeni jew nivvotax, ma nafx, u int qalbek ġa deċiża fejn se tpenġi t-taħżira, għax hekk biddel ma tinarafx, iżda jien ma nafx, qed iħabtu l-bieb u daħħalthom ġewwa kamra, fejn flimkien qed jiddibattu kif se jgħinu l-minoranza, u x'qed nifhem il-kunċett għax se jitilgħu b'maġġoranza, u perswas li l-ewwel jieklu l-infiltrati fl-alleanza. Bottalaw, bottalem ġo ċirku blajn gwanti, id-demmi ċarċar fuq l-irjusi birku jqasmu s-santi. Bottalaw, bottalem l-liħor ġabu frak, x'qed jgħid ma nafx ir-rebħa tagħna kemm hu ħelu jatterak. Imbagħad taraħ fuq it-televiżjoni, isaqsuh xi mistoqsija u jipprova jħawat l-imħuħ bil-kliem biex jaħrab minna. Ma mmorrux nindunaw l-inqas ħaġa li jrid jagħmel u li jagħtina sinjal ta' xi risposta. U hekk jinqabad f'xi kitba kbira jew jikwotaw ħażin matul iż-żmien. U taraħ jaħlef li se jaqdi f'fedilment u skont il-kuxjenza l-admirijiet tiegħu bħala Ministru. Jitfit il-Kostituzzjoni u l-liġijiet Maltin. Mingħajr biża' jew favur, mingħajr biża' jew favur, mingħajr biża' jew favur, mingħajr favur, mingħajr favur. U hekk nerġa' nibda. Ma nafx, għax jien smajt li ġo Kastilja tista' ċempel biex tirpilja jekk rid xogħol jew pożizzjoni mill-aħjar. L-edin mixi aħbar ġdida bdiet ftit wara l-ħakma Ingliża u saret drawwa nazzjonali l-affiljar. Forsi t-tort tad-demokrazija li tisqina bl-omelija li ġonna żbataħħa miexi kollox perfett. Hawn min jivvota l-libertà, gruppi ieħor irid l-ugwalità, jitla bajta sekondarja dal-elett. Għallim li jintażel mill-istudent iżżija l-bieħa xi mwerwer minnu, it-tabib itik il-kura sakemm intles li tkanta l-innu, nejna torri b'opinjoni bla medukajna l-komunità. Iż-żeba tal-kompetizzjoni tatti kull ġenwinità, daw kontrina ibdew gergru ħanġibu lura l-awtorità, fuq il-Facebook gar kontinwu xejn li f'teatralità. Bottalem u l-ebda d-disciplina, fil-medja partiġana il-valenu vitamina. Bottalem uħna bis fil-ġbir u l-polot, bla ma nedukaw l-votant neleġixxu għallat folot. Mela nistaqsif din l-elezzjoni, jekk għandix nieħu azzjoni, dwar studji politiċi soċjali xejn ma naf. Saqsejt il-ta madwari u m'għandhomx idea bħali, il-politika mżewqa kollha u mibnija fuq ix-xaħx. Lil min sentih